Darba niftakar kont għettila mader. Għettila inti importa jekk nirrekordjak u biex nwassal messaġġek ta' dak li għettejt l-żazax, kont naħdem ħafna ma' żazax dak iż-żmien u Malta u xtaqt inwassilhom messaġġ. Tafx qalt li fader, qalt li meta ngħid kelma dik ma tibqax tiegħi. Mela jien biex nagħtik permess li twassala jew le. U hija l-kelma ma kienx tagħha, il-kongregazzjoni ma kienx tagħha, il-flus ma kienux tagħha, l-idejat ma kienux tagħha. Ħalli tagħmilhom u tagħmilhom konvinzjoni, imma mhux biex timponihom għax huma tagħha. Jew biex tideri, jew inkella biex b'xi mod jirnexxi l-ħsieb tagħha. U dina kienet il-forza tagħha. Veru forza tagħha. U għalhekk hija missjonarja tal-karità. Jiena forsi nissogra ngħid illi l-qawwa tagħha hija mingħajr ma ħafna nies jindunaw illi kienet il-missjonarja tal-libertà. U il-missjonarja tal-libertà hija allura il-bażi tal-vera karità. Għax il-vera karità mhijiex kemm se ngħinek, il-karità hija kemm se nkun ħieles biex inħobbok. Dik il-vera karità. Fis-soċjetà tagħna għandna ħafna karitajiet, il-welfare state, il-pensjonijiet, il-persuni b'diżabilità, imma dawk huma kollha qed nagħtik l-affarijiet. Imma l-loneliness, l-abbandun, il-familji mkissrin, in-nuqqas ta' impenn u commitment lejn xulxin, in-nuqqas ta' preżenza tal-ġenituri ma' tfal, ta' tfal fil-familji, in-nuqqas ta' commitment tan-nies lejn xulxin, dak huwa l-ikbar faqar u l-ikbar nuqqas ta' libertà għaliex kulħadd jaħtaf għal ħin nifsu. Jien nista' nagħtik $1,000,000, imma jekk ma nagħtikx qalbi kif kienet tgħid hu. Hija illi mhux dak li tagħti, imma kemm hemm imħabba f'dak li qed tagħti. Għaliex il-libertà hija dik li tippermettilek jew tagħmilha possibbli li inti tagħti lilek innifsek. U Mader Teresa kienet tinsisti illi is-sejħa għalhekk hija missjonarja tal-imħabba, tal-karità, il-karità hija mħabba, mhux id-donazzjoni u mhux l-għajnuna u hawnhekk ħafna nies jiżbaljaw u jiġġudikawha kemm għamlet u kif għamlet. U jikkritikawha l-ewwel wieħed. Dak il-darba kont ngħidilha għax kont inkun naħdem fil-Home for the Dying,
Kaligat, Kalkutta, nies niġbruhom mit-triq qed imutu. U laqqas biċċa tabib. Kien ikollha xi tobba imma tobba li jiġu volontieri bħalna. Kont naħdem ma' wieħed jiena ma kien protestant imma qaddis u veru għallimni. Hemmhekk stess fil-Home for the Dying, wieħed Indjan. Imma ġieli qed mader imma mhux aħjar ikollok tabib permanenti hawnhekk dal-mart kollu u dal-bżonnijiet kollha. Kienet tgħidli fader is-sejħa tiegħi mhux li nibni sptarijiet imma illi nagħti dar biex min se imut fid-dinjità ta' Ibn Alla. Għax jiena is-sejħa tiegħi li nagħti l-imħabba. Issa jekk jiena nista' nagħti l-mediċina li għandi, jekk jiena nista' nagħti nagħti l-kura li għandi, imma l-ewwel qabel kollox kif se nagħti lil innifsi u s-sorijiet se jagħtu lilhom infushom fatt ta' mħabba permezz tal-ftit mediċina li hemm bżonn. Issa jekk bniedem għandu bżonn operazzjoni, allura hemm l-isptarijiet u neħduh l-isptar bħalma jagħmlu l-familji. Ħadd ma jagħmel isptar fid-dar. Imma kulħadd meta jkun marid jieħu lill-eżisti jew l-isptar. Għax id-dar qiegħda mhux biex tagħti l-kura, id-dar qiegħda biex tagħti l-imħabba. U diq li bnija fis-soċjetà tagħna, id-dar qed nagħmlu għal post fejn nagħtu l-kumditajiet u fejn neqdew u mhux qed insibu mħabba f'ħafna djar. Għaliex ma nkunux preżenti. Kulħadd imħabbat, kulħadd bl-overtime, kulħadd jibgħat it-tfal biex jaħdu l-breakfast l-iskola x'm'għandu żmien jieħu ħsiebhom, u m'aħniex hemm għat-tfal. Imma qed nixxilhom ma' breakfast healthy. Breakfast taf kemm ikun healthy, basta l-mama mhux hemm. Imma healthy breakfast. Kemm naqilbu kollox, għax importanti l-healthy breakfast u mhux il-preżenza tal-mama. Għal-Mother Teresa kienet il-preżenza tal-mama, Mother Teresa. U naħseb dan messaġġ illi naħseb huwa essenzjali nwassluh ħafna iktar fis-soċjetà tagħna għax aħna moqdijin u abbandonati fl-istess ħin fis-soċjetajiet moderni tagħna. Kulħadd moqdi, ekonomija eċċellenti, flus għandna fil-bwiet, pensjonijiet u għajnijiet soċjali u il-problemi soċjali dejjem jikbru. Jiena naħdem fl-iskejjel u naf x'hemm fl-iskejjel it-tfal kif huma mkissrin. Mhux biex nikkundannaw, ma niġġudikaw lil ħadd, imma ma nistgħux ma ngħidux isma' x'qed tidilna Mother Teresa u hemm il-qdusija nħoss jiena